L-allegazzjoni hija serjissima. L-eks mexxej tal-Labor u eks-Prim Ministru Joseph Muscat huwa il-moħħ wara l-allegat frame-up illi qed isir fil-konfront tad-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn. Din l-allegazzjoni saret tal-inqas darbtejn mill-awtur Mark Camilleri, allegazzjoni li sissa jiem wara li saret l-ewwel darba għadu ħadd ma ċaħadha. Matul il-jum ta' tnejn, Net News staqsal lil Robert Abela dwar x'jaħseb rigward din l-allegazzjoni Babela għajdilna sabiex immorru nistaqsu aħna lil Muscat. Qed jiġi allegat ukoll li hemm involut l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat u sissa għadu ħadd ma ċaħadha. Mur saqsija lilu dik id-domanda mhux lili. Fl-aħħar ġimgħat, Carmen Ċantara li tinsab autosospiża mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi saħqet illi forzi ta' dlamijiet qed jużaw lila sabiex iwettqu frame-up fuq Chris Fearn b'Mark Camilleri jgħid il Muscat u s-soċi kriminali tiegħu huma wara dan kollu. L-erba' filgħodu Net News staqsal il-Ministru Galdes għalfejn il-Partit Laburista mhux jiddefendi lill-eks mexxej tiegħu minkejja dawn l-allegazzjonijiet serji li qed iwadda pittajn fuq wieħed minn tagħhom. Il-Partit Laburista ma ndirizzaħiex din il-kwestjoni. Joseph Muscat kien ċar għandu fiduċja sħiħa fl-istituzzjonijiet u jien l-istess ħaġa wkoll il-Partit Laburista dejjem kellu fiduċja sħiħa fl-istituzzjonijiet. B'mod mill-aktar skomdu kellu jwieġeb ukoll il-Ministru Anton Refalo, ieħor li kien membru fil-kabinett li kellu jxolji b'mod prematur ta' Joseph Muscat b'Refalo jinħeba wara d-diskors ta' Robert Abela. Jiena dan spjega tajjeb il-Prim Ministru għandna kull fiduċja fil-Deputy Prime Minister Fearn u m'għandix iktar xi nżid. Għandek fiduċja f'Joseph Muscat, jiġi allegat illi Joseph Muscat itwettaq dan il-frame-up u ġie allegat darbtej. Irripetejna u għedna m'għandix iktar xi nżid. Fuq Joseph Muscat itnejk mhux fuq il-fiduċja li għandek fuq Chris Fearn. Esprima l-opinjoni tiegħu u jiena għandi l-istess opinjoni tal-Prim Ministru. Ġifieri qed biex nistaqsil Joseph Muscat għax hekk qalli. Jiena r-risposta tiegħi tajtilek. Fil-qelta dan kollu, it-tlieta wara nofsinhar, Joseph Muscat kellu jixed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fejn fost id-diversi mistoqsijiet illi sarulu, Muscat wieġeb illi jemmen li l-ex-star candidate Laburista Konrad Mizzi għamel xogħlu sewwa meta kien Ministru ta' minkejja d-dellijiet u s-suspetti kollha fil-proġett tal-Electrogas meta kien Ministru tal-Enerġija, minkejja illi il-kuntratti li daħħal lil pajjiżna fihom mal-Vitals u t-l-esptarijiet instabu li kienu fraudolenti waqt li kien Ministru tas-Saħħa. U minkejja illi l-Er Malta xorta waħda se tispiċċa tagħlaq legat illi ħalla warajh għal darb'oħra Mizzi meta kien Ministru għat-Turiżmu. Net News staqsal lil sħabu u mhix tal-istess fema ta' Muscat dwar Konrad Mizzi, iżda għal darb'oħra ħadd minnhom ma kkundannah b'mod ċar u dirett. Għandek fiduċja sieħa wkoll fit-tmexxija li mexxa l-Ministeri tiegħu Konrad Mizzi. Jiena għandi fiduċja sħiħa fil-Gvern Laburista. Ġifieri ma taħsibx li għamel xi ħaġa ħażina. Il-biraħ Joseph Muscat qal li Konrad Mizzi jagħmel biex xogħol tajba fil-Ministeri tiegħu, inti taqbel miegħu? Saqsi lilu. Lil Joseph Muscat jew il-Konrad Mizzi? Affarijiet tiegħek il-mistaqsi. Ġifieri inti wkoll taħseb Ministru li Konrad Mizzi m'għamel xi ħaġa. Naħseb weġibtek. Kieku għalfejn eħħituh. Francesco Catania, għal Net News.